It-tlieta filgħodu fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta saret laqgħa bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi u l-President ta' Malta George Abela. Fit-tmiem il-laqgħa l-Prim Ministru, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista u l-President tar-Repubblika għaddew il-kummenti tagħhom mal-mezzi tax-xandir. Joseph Muscat qal li l-laqgħa kienet waħda kordjali fejn ġiet diskussa t-tranzizzjoni fit-tranquillità. Tkellimna dwar il-handover tranzizzjoni li qiegħda ssir bħalissa f'serenità fil-pajjiż tranquillità. Fil-waqt li qal li f'temp ta' ftit ġimgħat jerġa' jibda jitlaqqa l-Parlament, esprima ringrazzjament sinċir lejn ħidmet Lorenz Gonzi għal pajjiż f'dawn l-aħħar snin. L-importanti huwa qal il-Prim Ministru li nagħtu sinjal ta' tranquillità u kontinwità fil-pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi qal li wieħed lill Prim Ministru li l-Oppożizzjoni se tikkoopera biex il-proċess tal-baġit jgħaddi malajr kemm jista' jkun. Qal li sakemm jinħatar kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista huwa se jkun il-kap tal-Oppożizzjoni. Sa nibda proċess issa fil-Partit Nazzjonalista biex jintażel kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Dak il-proċess irid jieħu bil-fors perjodu ta' żmien u allura sadattant jiena naqdi l-funzjonijiet tiegħi bħala kap tal-Oppożizzjoni. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Abela irringrazzja lill Prim Ministru u lill-Kap Nazzjonalista tad-diskorsi dinjitużi tagħhom kemm fil-mument tal-glorja kif ukoll fil-mument tat-telfa. Dan jagħti sinjal tant tajjeb lil nies hemm barra li pajjiżna laħaq tal-livell ta' maturità u rridu nkomplu naħdmu f'dan l-ispirtu. Naturalment tal-ġid ta' pajjiżna. Sa dan it-tant ftit wara li ntemmet il-laqa fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar din il-laqa u qal li ma' Lorenz Gonzi u mal-President George Abela iddiskutew it-triq il-qudiem. Qal li dan huwa pajjiż normali.